Ennio Morricone, il-kompożitur Taljan li n-noti tiegħu huma familjari ma' kull widna, miet fi sptar f'Ruma fl-età ta' 91 sena wara li żviluppawlu komplikazzjonijiet f'saħħtu. Fost il-mużika li fassal il-kompożitur ta' profil kbir hemm dik f'Once Upon a Time in America, The Untouchables u Cinema Paradiso. Morricone rċieva Oscar onorarju fl-2007 u 9 snin wara fl-2016 rebaħ l-ewwel u l-uniku Oscar kompetittiv għal mużika li ntużat fil-film The Hateful Eight. Dan l-istazzjon tkellem ma' Ruben Zara li kien jaf lil Morricone akademikament u personalment kif għamel sentejn jistudja taħtu u ftit wara ma jgħix Ruma fejn iltaqa' mat-tifel tiegħu u saru ħbieb sew. Huwa jiddeskrivi drabi li daħal għandu d-dar bħala esperjenzi f'mużew fejn kien jara l-plakki u l-nuri li kien kiseb mal-ħajt u jibqa' mistaġeb. Ruben qalilna l-aħħar darba li iltaqa' ma' Morricone. Kont jgħid Ruma f'Diċembru u kien hemm premier ta' xogħol tiegħu sinfoniku. Ma kontx naf li ħajkun hemm fil-fatt u kien hemm mal-mara u kellimtu wara rajt li naqas ħafna minn sentejn ilu ndunajt li naqas fil-fatt m'għadux jidderiġi ma kienx għadu jidderiġi xogħlijiet tiegħu. Dik kienet l-aħħar darba fil-fatt li kellimtu u baqa' jiftakarni il-Maltese kien jgħidli u esperjenza sabiħa għandi ħafna memorji sbieħ propju għax bis-saħħa tat-tifel tiegħu ta' Andrea Morricone sirt nafu wkoll fuq livell personali. Mill-ħafna memorji li Ruben għandu ma' Ennio jistqar li kien bniedem pjuttost introvert, iżda jinbidel kompletament meta jkun jaf li jista' jafda lil dak li jkun. Jirrakkonta waħda mill-ħafna memorji li għandu miegħu waqt ikla f'Ruma. Għad niftakar jien kont għadni żgħir ħafna dak iż-żmien sewwa kelli xahar twil. U niftakar kont ħadd grazzja ma' violinista mill-orkestra u rrid noħdilha il-numru tal-telefon biex nikkuntattjaw ma kellix bajro. U kien qalli kien tani l-bajro tiegħu għalli mur ħodilha n-numru għalli ma mbagħad għajdli kif bqajt. Kellu wkoll dan xi jgħid fuq il-kapaċitajiet ta' Morricone fil-kompożizzjoni tal-mużika għal films. Morricone kellu dik il-kapaċità illi jaqbad il-mument drammaturġiku biex ngħidlek tal-film kemm jekk hija ġerja fuq il-ġimla fil-ġemel qed niftakar f'Dreams of the Sahara, kemm jekk huma waterfalls l-Amerika t'isfel niżlin bħal Of the Mission. Ovvjament l-spaghetti westerns fejn bis-saħħa tal-mużika iddefinixxa ġeneru. Fit-turuq tal-kapitali Taljana fejn twieled trabba u għex Morricone kien magħruf bħala maestro. Titlu ta' bilħaq mistħoq kif il-mużika tiegħu għamlitha f'aktar minn 500 film f'7 deċenji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.